Malta se tkompli timplementa miżuri biex tħares kontra iż-żieda fil-prezzijiet ta' enerġija filwaqt li tiżgura l profits ta' stabbli u konnettività adegwata. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela meta ipparteċipa fil-laqgħa informali tal-mexxija Ewropej f'Ċipru. L-uniku pajjiż fost dawk kollha li pparteċipaw illum, jiġifieri l-Unjoni Ewropea u lil minna, illi għandna dak il-prezzijiet tad-dawl, tad-diesel, tal-petrol, tal-gass naturali u allura konsegwentement tal-elettriku. Aħna l-uniku pajjiż illi żammejna politika konsistenti stabbli illi nissussidjaw dawn il-kontijiet, nibqgħu nagħtu l-għajnuniet meta tħaddid dwar x'inhu l-prezz tal-petrol u d-diesel u d-dawl ġewwa pajjiżna ma jemmnukx b'dak li tkun qiegħed tgħid. Il-Prim Ministru qal li pajjiżi oħrajn jixtiequ jagħmlu l-istess bħal pajjiżna imma mhumiex f'qagħda li jagħmluha minħabba l-ekonomija mhux b'saħħitha. Dwar il-gwerra fl-Ukrajna l-Prim Ministru tenna s-solidarjetà ta' pajjiżna mal-poplu Ukren waqt li fakkar fi ħtieġa li l-Stati membri ikomplu jinkoraġġixxu diskussjonijiet diplomatiċi biex tintemm din il-gwerra. Il-mexxejja ddiskutaw ukoll is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani u l-impatt tagħha fuq is-sigurtà u l-ekonomija Ewropea waqt li kellhom ukoll l-opportunità li jieħdu kont tal-progress ta' negozjati dwar il-budget Ewropew għas-snin 2028-2034. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza ħtieġa li jiġu ikkunsidrati ir-realtajiet speċifiċi ta' stati membri żgħar waqt li enfasizza li l-finanzjament Ewropew għandu ikompli appoġġja miżuri li saħħu reżiljenza ekonomika u jtaffu l-impatt tal-prezzijiet ta' enerġija fuq il-familji u n-negozji. Aktar tard matul il-jum, il-mexxejja kellhom ukoll diskussjoni ma' msieħba reġjonali dwar l-iżviluppi fil-Lvant Nofsani fosthom il-Ġordan, il-Libanu, l-Eġittu u s-Sirja, kif ukoll mas-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill ta' Kooperazzjoni tal-Golf Qarbi. Id-diskussjoni ffukat fuq l-opportunitajiet ta' kooperazzjoni għall-istabilità fir-reġjun b'enfasi fuq ħtieġa li titnaqqas l-eskalazzjoni, id-dialogu u rispett tad dritt internazzjonali.